It-tlieta wara nofsinhar id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearne sejjaħ konferenza tal-aħbarijiet li matula ħabbar il-mewt ta' tifla ta' 5 snin. Is-Sibt fil-li għadda dispeċir kolli ngħid li tifla ta' 5 snin u nofs tilfet ħajjitha ġewwa Mater Dei wara li kienet ma tiflax għal ftit sigħat fid-dar tagħha. Chris Fearne qal li din it-tifla daħlet l-isptar il-ġimgħa filgħaxija b'sintomi li kienu jinkludu deni qawwi u spjega li malli daħlet l-isptar jitpoġġiet mal-ewwel fuq ventilator kif il-kundizzjoni tagħha bdiet sejra lura malajr sakemm sfortunatament tilfet ħajjitha is-Sibt. Fearne qal li tifla kien sarilha test malli daħlet l-isptar u dan irriżulta fin-negattiv iżda fis-swab test ieħor li sar aktar tard irriżulta li t-tifla kienet mildly reactive għal COVID-19. Mbagħad kellna t-tieni test għal COVID illi kien kif ikun rapportat mildly reactive, jiġifieri għalkemm ma kienx hemm evidenza ta' infezzjoni attiva tal-COVID xorta kien hemm dat-test illi t-tieni test wara li t-tifla kienet diġà tilfet ħajjitha illi r-riżulta mildly positive. Il-Ministru Fearne speċifika li t-tifla kienet b'saħħitha u li ma kienet żbati mill-ebda kundizzjoni. Wara l-konferenza tal-aħbarijiet il-familja tal-vittma appellat sabiex ħadd ma jasal għal konklużjonijiet maġlin u biex jieqfu l-ispekulazzjonijiet. Intant waqt l-istess konferenza Chris Fearne injora għal kollox il-mistoqsija ta' Net News dwar x'wassal għaż-żieda fil-każi ta' COVID-19 li kellna fl-aħħar ġimgħa kważi 700 każ f'temp ta' 6 ijiem. Mistoqsi dwar kemm hemm persuni pożittivi l-isptar, Fearne wieġeb li bħalissa hemm 7 persuni f'Mater Dei, persuna minnhom fit-taqsima tal-kura intensiva. Da fil-waqt li spjega li f'pajjiżna bħalissa hawn 22 każ pożittiv tal-varjant Indjan magħruf bħala Delta. Bħalissa għandna fil-komunità 22 każ tal-varjant Indjan. Kif diġà spjegajt, il-genome sequencing jiġifieri dak it-test li jgħidlek x'varjant hu jidum bejn 6 ijiem u ġimgħa. U allura dawk il-każijiet li kellna llum li kellna l-bieraħ lula għad ma nafux kemm minnhom għandhom xi forma ta' varjant. Fl-aħħar jiem, pajjiżna reġa' beda jaffaċċjat kbir ta' każi ġodda ta' kuljum, fl-ewwel jum ta' Lulju f'Malta kien hawn 46 każ attiv. Illum 12 jum wara dawn jgħoddu 782.